Fil-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ta' nhar il-Ħamis li għadda spikkat il-preżenza ta' grupp ta' canvassers Tostingat li taħt it-tmexxija ta' Ernest Tonna kellhom f'idejhom il-kontroll tal-bib ta' dħul għad-Dar Ċentrali. Fid-Dar Ċentrali nhar il-Ħamis daħlu biss in-nies illi tħallew jagħmlu hekk minn dan il-grupp ta' canvassers. Fost dawk li ma tħallewx jidħlu kien hemm tnejn minn nies illi kienu qegħdin jakkumpanjaw lil Jeffrey Pullicino Orlando. Id-deċiżjoni tal-canvassers Tostingat li jimblokkaw lin-nies li kien hemm ma' Pullicino Orlando għanqlet kommozzjoni sħiħa u argument sħun quddiem id-Dar Ċentrali. B'wieħed mill-canvassers Tostingat, Tonio Zampa, spiċċa jimbotta lura bil-forza lil Stephen Ciangura, wieħed mill-persuni li kienu qegħdin jakkumpanjaw lil Pullicino Orlando. Le, bħallek votajt l-aħħar tkunx arroganti, le Tonio. Le Tonio. Le Tonio. Aħna bħallek votajt l-aħħar elezzjoni. Tkunux arroganti u passażi, Zampa innifsu ikkummenta dwar dan l-inċident fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook. Waqt li konferma li huma kienu imqabda mill-Partit Nazzjonalista biex il-Ħamis ikollhom f'idejhom il-kontroll tal-bib ta' dħul tad-Dar Ċentrali, Zampa akkuża lil Jeffrey Pullicino Orlando li jrid jisfida u jipprovoka u li jaħseb li jista' jagħmel li jrid. F'konversazzjoni li kellu fuq Facebook ma' ċertu Kurt Gatt, kanvażer ieħor, Zampa ddikjara li huwa bagħat SMS lil Stephen Ciangura li l-Ħamis akkumpanja lil Pullicino Orlando u għamilu ċara li nhar it-tlieta tkun differenti. Zampa jgħid li minissa l-qoddim huwa qed iħares lejn Ciangura bħala għadu. Iżid li minissa l-qoddim jekk Ciangura irid ikun jaf kif ikunu nies kriminali, kull ma jrid jagħmel huwa li jieħu ċans miegħu u ma' sħabu li kienu quddiem id-Dar Ċentrali u malajr ikun jaf. Il-canvasser li ieħor Tostingat, Kurt Gatt, wieġeb lil Zampa u qallu li huwa ser ikun miegħu u ma' sħabu f'kull passi li jagħmlu u żied li qed jagħmel open challenge lil Ciangura biex nhar it-tlieta jieħu miegħu lil min irid minn alla l-isfel. One News One format li Ciangura u l-persuna l-oħra li kienet miegħu jintużaw b'mod regolari bħala uffiċjali tas-sigurtà mill-Partit Nazzjonalista. Bl-aħħar attività tkun dik tal-festin feluq snin il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ftit tal-jemilu. Meta kien ikkummenta dwar dan l-inċident, Jeffrey Pullicino Orlando qal li minkejja li n-nies illi kellu miegħu ilhom snin jattendu d-Dar Ċentrali, spiċċaw twaqfu minn persuni li bilkemm jersqu lejn id-Dar Ċentrali li iżda jappartjenu lil ċertu klikka. Pullicino Orlando kien staqsa wkoll jekk uħud minn dawn in-nies għandhomx proċeduri kriminali pendenti jew rekord kriminali.